Il-leġġenda ta' Atlantis li saħritna permezz ta' film animat u riċentement serje televiżiva issa ispirat il-famużi Lessellian Nights tal-Kulleġġ de La Salle, 3 serati fejn id-drama Atlantis se jagħti spettaklu. Fl-aħħar jiem tal-provi żorna l-istudenti li ilhom mis-sajf jippreparaw għal dan it-tmiem il-ġimgħa. Staqsejna lil Raphael Samut, President tal-Kunsill tal-Istudenti, dwar l-istorja ta' drama Atlantis. Ġiex karattri, Milo Thatch u Indiana Jones, illi qed jippruvaw iġibu l-fondi mid La Salle University, illi ħan inkluduha fl-iskript, u jinsertaw il-problema li mhux ħajsibu l-flus u kollox. Insomma biex ma nagħtix ħafna x'ħajjiġri, jibdew jintaqgħu ma' jżed karattri u jiġru l-affarijiet, ġifieri. Samut qal li f'din il-15 l-edizzjoni tal-Lessellian Nights rekord ta' aktar minn 200 student ħadmu biex tittella din il-produzzjoni. Serata li ġeneralment tkun l-aktar mument li l-istudenti jozzu wara li jlestu l-korsijiet rispettivi tagħhom. Karl Kassar kellimna dwar il-proċess biex jitwielet l-ispettaklu. Dejjin minn Mejju li għadda fejn aħna bħala kunsill ta' 5 membri naħtru 9 komitati. Kull komitat huwa responsabbli ta' diversi oqsma fix-show, eżempju komitat ta' backstage, komitat ta' art, ta' sfin, tal-kant, eċetera. Umbagħad bażikament niltaqgħu fis-sajf nibdew il-laqgħat tagħna isiru bejn kol 15 u nibdew l-ewwel laqgħa tkun ma' script committee biex hemmhekk niddeċidu t-tema ta' din is-sena x'ħan nagħmlu le. Umbagħad meta nkunu deċiżi fuq it-tema niltaqgħu mal-kumitati l-oħrajn u nippjanaw l-loġist. Staqsejnih xi tfisser għalih bħala student il-Lessellian Nights. Lessellian Nights aħna bħala Sixth Formers nikkonsidraw bħala festa fejn aħna ninġabru kollha flimkien bħala first years u second years u nuru x'talenti għandna. Issa sena wara sena nistgħu naraw li x-show dejjem qed jitjieb. Bażikament għandna dik it-tendenza li ngħidu li aħna rridu nkunu aħjar minn tas-sena ta' qabilna, allura toħloq sens ta' kompetizzjoni wkoll li hija ħelti għall-istudenti.